Malta qed tħares il-qudiem li taħdem ma' Spanja li se tassumi l-Presidenza tal-Kunsill Ewropew fit-tieni nofs tas-sena biex taħdem mill-qrib dwar leġiżlazzjonijiet importanti li anke qed taħdem fuqhom il-Kummissjoni Ewropea marbuta mas-suq intern tal-Unjoni Ewropea fosthom fejn jidħol l-aċċess għall-mediċini u trasport. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela waqt indirizz lil ġurnalisti fil-Berġi ta' Kastilja wara laqgħa mal-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez. Il-Prim Ministru Sánchez żar Malta fost diversi stati membri tal-Unjoni Ewropea bitħejja għall-Presidenza tal-Kunsill Ewropew. Fost loqsma li rimarka fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela tenna li huwa kruċjali li fil-qasam tal-farmaceutika ikun hemm aċċess għal mediċini għall-istati membri kollha, inkluż għal pajjiżi bħal Malta u dan qabel l-interessi ta' korporazzjonijiet kbar. Ma jistax ikun li 30 sena wara li ġie waqqaf is-suq intern għad hemm ċirkostanzi fejn ċertu stati membri jibqgħu żvantaġġati. Huwa meħtieġ li fl-istrateġija tal-farmaceutika impoġġu l-aċċess għal mediċini inkluż għal pajjiżi bħal Malta qabel l-interess ta' kumpaniji kbar illi jipproduċu il-mediċina u ċertament qabel l-interess tal-profitti tagħhom. U meta nsemmi aċċess qed infisser id-disponibilità tal-mediċini kif ukoll il-prezz tagħhom. Lilna se ssibna ta' spalla Malta se tkun ta' spalla kostanti tul il-Presidenza Spanjola. Dr. Abela qal li dan japplika wkoll għas-settur tat trasport fejn pajjiż m'għandux jiġi kkastigat minħabba l-qagħda ġeografika tiegħu. Dwar il-qasam tal-enerġija, Dr. Abela enfasizza dwar l-importanza li l-Gvern jibqa' jgħin lin-nies. Fil-qasam tal-enerġija għamilna dan fil-prattika f'pajjiżna fil-qasam tal-elettriku għenna lill-poplu u l-negozji tagħna fl-iktar mumenti ta' sfida. U tul dal-aħħar xhur, tul dal-aħħar snin kellna diversi minn dak il-mumenti ta' sfida. Importanti issa li nkomplu naħdmu biex naraw li riformi futuri jibnu fuq dak li ksibna f'dawn l-aħħar xhur fil-waqt li jgħinu illi nilħqu l-miri klimatiċi ambizzjużi tagħna. Il-Prim Ministru Abela sostna wkoll l-importanza ta' riformi b'saħħithom li jindirizzaw il-miri klimatiċi filwaqt li żied jgħid kif il-Gvern Malti ma jemminx fl-awsterità iżda f'politika tal-inċentiv favur qalbiet ħodor u diġitali. Il-Prim Ministru Robert Abela irrimarka li d-dixxiplina fiskali tibqa' importanti iżda qabel l-indikaturi ekonomiċi jeħtieġu impoġġu lin-nies fuq quddiem. Il-Prim Ministru qal li ħares il-qudiem ukoll li waqt il-Presidenza Spanjola jingħataw spinta il-leġiżlazzjonijiet importanti li anke qed taħdem fuqhom il-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza Elena Dalli. Fl-indirizz tiegħu lill-ġurnalisti, il-Prim Ministru Robert Abela innota kif Malta u Spanja bħala żewġ pajjiżi Mediterranji huma f'viwċi b'saħħitha favur il-paċi quddiem il-gwerra fl-Ukrajna u sfidi li jġibu realtajiet iebsa bħal fis-Sirja u l-Libja fost oħrajn. Hawnhekk Dr. Abela semma l-isfidi tal-migrazzjoni fil-Mediterran fejn tenna li l-Presidenza Spanjola se tkun qed tmexxi l quddiem dan is-suġġett tant importanti. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jawgura l-Prim Ministru Spanjol għall-Presidenza tal-Kunsill Ewropew u qal li ħares il-qudiem li jerġa' jilqu f'pajjiżna aktar tard din is-sena fis-summit tal-Med9. Nħares il-qudiem li naħdmu flimkien f'dawn l-oqsma li semmejt u oħrajn sfidi ġodda m'għandix dubju illi se jkollna tnejn li aħna mexxejna fl-iktar żminijiet diffiċli u l-isfidi bħal qishom jiġru warajna. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez qal li żewġ pajjiżi jridu jibqgħu wettqu riformi fosthom dak fil-qalba diġitali sabiex l-ekonomiji jibqgħu reżiljenti u kompetittivi. Sánchez tenna li l-Presidenza Spanjola se tkun qed issir waqt żminijiet diffiċli fosthom minħabba l-gwerra fil-lvant tal-Ewropa u saħaq fuq l-importanza tal-għaqda fl-Unjoni Ewropea. L-effetti ta' din il-gwerra qed juru illi irridu nkunu maqudin u rridu nkunu iżjed b'saħħitna. Però ma nistgħux nagħmlu dan waħedna, irridu nikkonsolidaw l-istrateġiji tagħna, irridu nikkonsolidaw is-saħħa u nixtieq nirringrazzja l-Gvern ta' Malta. Tkellem ukoll dwar il-migrazzjoni fejn sostna li bħala pajjiżi irridu jilħqu ftehim dwar dan is-suġġett fuq il-livell Ewropew fejn sostna fuq il-bilanċ bejn solidarjetà u responsabilità. Hawnhekk huwa irringrazzja lill Prim Ministru Malti Robert Abela sabiex flimkien ikomplu jtejbu il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini.